Fil-Parlament, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qabdet sistema fejn tinjora l-liġijiet li jirregolaw din l-istituzzjoni bilan li tfixkel il-ħidma tal-Gvern. It-tnejn fil-għaxija s-Segretarju Parlamentari Chris Fern kien lest biex jagħmel stqarrija ministerjali u l-Oppożizzjoni talbet ruling biex issir mill-Ministru Konrad Mizzi. Wara Parlament sospiż għal iktar minn siegħa, l-Speaker tar-ruling u b'rispett il-Ministru Mizzi ara l-istqarrija biex wara l-Oppożizzjoni ma kinitx interessata fis-suġġett anke jekk kien dwar allegazzjonijiet li kienet ilha tagħmel xhur. Ridet bilfors twaqqaf il-Parlament biex titkellem fuq il-Panama fejn bil-blok ta' Defni Caruana Galizia fidejh u b'attitudni aggressiva fejn Adami injora r-regola parlamentari li jitkellem dwar l-istqarrija ministerjali. Kienu għal xejn l-isforzi tal-Speaker. Mill-bidonet qedlek biex tiġi għas-suġġett. Issa aħna nitkellmu fuq l-oqbra. Hekk jogħġbok, imma hekk jogħġbok, is-suġġett huwa l-istqarrija nifisha. Id-domandi jkunu fuq l-istqarrija nfisha. Ibqa' fuq is-suġġett. Ibqa' fuq is-suġġett. Tal-istqarrija. Ibqa' fuq suġġett tal-istqarrija. Fuq is-qarrija. Il-bieraħ imbarra sur Onorevoli Beppe, hekk jogħġbok. ħajkolli ngħidlek, ejja suġġett. Onorevoli Beppe Adami, hekk jogħġbok ejja għas-suġġett tal-istqarrija. Hawn intervjena l-Ministru Mizzi qal li ma kellux problema jitkellem dwar l-allegazzjoni ta' Beppe Adami bl-Speaker ifhem li r-regoli japplikaw għal kulħadd. Minflok ir-rispett tad-deċiżjoni tal-Speaker, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qam ikompli fuq Beppe Adami. Hawn Konrad Mizzi sfida lil Busuttil jirrepeti l-istess allegazzjoni li kien qal fil-Parlament. Nistieden lill-Ministru illi jagħmel każ ta' ksur privileġġ issa, jekk għandu kuraġġ politiku, issa. Grazzi. Kompli Ministru. Nistieden il-kap tal-Oppożizzjoni jerġa' jaqra hawnhekk issa nagħmlu issa dil-minuta. Aqra l-istatement li qed tiġi mal-oħra jumej għandna. Right? Hekk jogħġbok. Lil Beppe Adami u Simon Busuttil Konrad reġa' sfidhom jirrepetu barra dak li qalu fil-Parlament. Iżda kien kollu għal xejn. Sur President, jiena nistieden illum il-Dr. Busuttil u l-Dr. Beppe Adami li ninżlu fil-isfel flimkien barra l-Parlament. Ngħidu lill-medja aqbad l-istatement fidejk u aqraħ u tara nagħmellekx libellu tnejn li intom. Right?